Aktar minn 2000 sit ta' art u LEE applikaw ma' Project Green biex bejnietom iħawlu 115,000 siġra f'art li tkopri mal-5 miljun metru kwadru. Dan ir-rispons qawwi kien l-inizjattiva li tagħmel parti minn Programm Nazzjonali ta' Forestazzjoni li stiednet l-istedin tal-art biex fl-LEE u r-raba tagħhom jitawlu siġar ipprovduti bl-aħlas minn Project Green. Is-sistema ta' applikazzjoni kienet ibbażata fuq pjattaforma online fejn l-applikanti setgħu jażlu minn lista ta' speċi ta' siġar Maltin adattati apposta għal-klima lokali. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Joseph Kuxkiri, qal li issa se jibda proċess li jivverifika l-applikazzjonijiet. Għadna tim intern issa li jibda l-proċess ta' validazzjoni li mbagħad nibdew nikkuntattjaw lill-applikanti kollha biex nibdew l-proċess ta' verifika biex naraw li kulħadd huwa eligibbli biex imbagħad minn hemmhekk imbagħad jibda l-proċess ta' tħawwil li mistenni jibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Issa jmiss li tiġi pubblikata sejħa oħra għal min se jissupplixxi s-siġar. Biex aħna finalment mbagħad ikollna lista ta' suppliers tas-siġar biex ovvjament kull min applika l-iskema u eligibbli jkun jista' jirtira s-siġar minn dawn il-lista ta' eligible suppliers tas-siġar. Din l-inizjattiva tiforma parti minn sensiela usa ta' proġetti ambjentali li qed jitħadmu minn Project Green biex isebħu l-pajsaġġ naturali. Infatti din is-sena biss Project Green se tkun implementat ma' 16 proġett li jkopru 85,000 metru kwadru ta' art. Filwaqt li s-sena d-dieħla l-pjanu li jsiru bejn 15 u 20 proġett ieħor li bejniethom ikopru 100,000 metru kwadru ta' art. Nixtiequ nkunu li f'Malta għabdix ikollok networks sħiħ ta' parks pubbliċi, spazji ħodor li kollha maqudin ma' xulxin. Dik l-idea ta' kuriduri ħodor u inti tista' letteralment minn park minn nord sa' south jew mis-south sa' nord. Tista' tibda pereżempju naf minn San Clement ħażabbar, timxi ġo kull minn park għal ieħor li jkunu maqudin ma' xulxin u tista' tasal x'imkien fin-nord. Din il-viżjoni ta' Project Green li kull parku ġnien f'Malta u Għawdex ikunu jinfdu ma' xulxin b'sistema ta' kuriduri ħodor qed tkun ippjanata li titwettaq sa mhux iżjed minn 5 snin oħra.